Żewġ Sudaniżi Adam Mohammed ta' 18-il sena u Eyais Boshna Limaboba ta' 23 sena tresqu l-qorti akkużati li kellhom fil-pussess tagħhom dokument li mhux tagħhom u li ppruvaw jagħmlu użu minnu. Tal-ewwel weħel 6 xhur ħabs fil-waqt li l-ieħor ġie kkundannat sena ħabs sospiża għal sentejn wara li ntqal li kkopera mal-pulizija u għen fl-investigazzjoni. Fil-qorti ntqal li ż-żewġ żgħażagħ inqabdu hekk kif kienu se jitilqu b'titjira tar-Ryanair lejn Napli u ma stqarrew li kienu xtraw id-dokumenti minn Malta stess. Mill-informazzjoni mogħtija minn Limaboba, il-pulizija stabbilixxew indirizz ta' fejn joqgħod dak li bih id-dokument. F'każ separat, Mohammed Muzamil ta' 35 sena mill-Ghana inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat li prova juża dokumenti Portugiżi folot jew mimsusa sabiex iħalli pajjiżna u ġie akkużat ukoll li huwa riċediv. Id-difiża stqarret li l-qorti għandha tqis il-fatt li r-raġel ilu f'pajjiżna mill-2006 u għandu wkoll wild f'pajjiżna filwaqt li huwa għadu joqgħod mal-omm. Id-difiża qalet li l-akkużat qal li mar l-Italja biex jipprova jirregola l-pożizzjoni tiegħu f'pajjiżna. Madankollu l-prosekuzzjoni sostniet li l-akkużat kien qal lill-pulizija li huwa ried jitla l-Italja biex jixtri l-ħwejjeġ. L-akkużat wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Mohammed ta' Jeb Adam ta' 23 sena u Mahmoud Isara ta' 19 sena it-tnejn mis-Sudan inżammu arrestati wara li tresqu l-qorti mixlija b'serq fuq persuni barranin oħra fil-Marsa. Jirriżulta li l-pulizija kienu qed jagħmlu ronda u semgħu xi għajjad fl-inħawi ta' triq Derby. Il-pulizija marru fi triq u hemm ġew avviċinati minn raġel mill-Mali ta' 28 sena li qalilhom li kien għadu kif ġie misruq minn żewġ persuni. Fl-istess ħin il-pulizija ġew avviċinati wkoll minn Eritrean ta' 23 sena li qalilhom li ġie aggredit minn żewġ persuni barmaw li taqtaw bil-ponta u serquh. Il-pulizija qalet li minn tfittxija li saret fuq iż-żewġ imputati li ċaħdu l-akkużi instabu ċwievet, lighters, żewġ mobiles u ammont ta' flus kontanti.